u abort. Anke laqdiet mhux governattivi li qed jikkampanjaw favur l-abort ikkonfermaw li din l-emenda tal-kodiċi kriminali se tkun qed tintroduċi l-abort f'pajjiżna. Propju ftit qabel ma tiet il-vot dwar din l-emenda laqdiet Women's Rights Foundation, Doctors for Choice u l-Moviment Graffiti ingħaqdu quddiem il-Parlament biex jitkellmu favur din il-liġi u ma saħqu li huwa naċċettabbli f'pajjiżna qatt m'hawnx liġi li tipproteġi s-saħħa tal-mara li qisuh bħala rikonoxximent bażiku importanti għal protezzjoni tan-nisa. L-laqdiet appellaw li dan il-vot għandu jkun favur il-mara tkun xi tkun is-sitwazzjoni għaliex il-mara dejjem għandha jkollha l-għażla terminazzjoni ta' tqala. Dan huwa abort, ġifieri huwa abort għaliex huwa terminazzjoni ta' tqala f'ċirkustanzi restritti u limitati ħafna fej propju is-saħħa tal-mara tkun f'periklu gravi jew il-ħajja tagħha tkun fil-periklu. Dan fil-waqt li saħħu li l-kliem tal-emenda m'għandux għalfejn jinbidel għalissa iżda jinbidel biss jekk wieħed jibda jabbuża. Żgur m'għandniex nwaqfu din il-liġi li tista' illum stess tkun qed tipperikola l-ħajja ta' mara minħabba din il-biża' li jkun hemm l-abbuż. Let's err on the side of women. Ejja ngħidu iktar gravi li jkun hemm iktar restrizzjonijiet u ikollna nisa fil-periklu. Dawk li indirizzaw din il-konferenza tal-aħbarijiet fl-ebda ħin m'għamlu referenza għat-tarbija fil-ġuf.